Restawr fuq opra tal-arti rari. Il-Fondazzjoni BOV appoġġat il-konservazzjoni u r-restawr ta' opra tal-arti fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġorġ f'Ħalqormi li tmur lura s-seklu 15. Din il-pala dal-tare reġet edet fil-Knisja wara l-intem proġett ta' restawr li dam 3 snin. Ix-xogħol huwa ċentrat madwar pittura ta' importanza kbira attribwita lill-artist għalli mhux magħruf. Hija akkumpanjata minn żewġ pannelli laterali oħra tas-seklu 15 li juru fost oħrajn lil San Ġorġ u Dragun. Xogħlijiet bħal dan it-tip, unek qegħdin nitkellmu bħala dal-tare, ġifieri tal-seklu 15. Huwa rari li għadhom jeżistu illum u dan huwa wieħed minnu huwa teżor illi permezz ta' dan ir-restawr qed nerġgħu naraw din l-opra terġa' tieħu il-ħajja. L-arċiprit tal-parroċċa ta' Ħalqormi Dun Mario Manġon għalli apparti l-isbuħija u l-importanza tal-wirt artistiku patrimonjali li għandu dan it-trittiku juri wkoll l-eruq tal-komunità parrokjali li tmur lura l fuq minn 500 sena. Għalina, nerġgħu niskopru mill-ġdid l-eruq tal-komunità ma fl-istess ħin jimbuttana wkoll il-qudiem xi għandna ħarsu anke biex dak li aħna rċivejna ngħadduh il-tawarajna. Il-Chief Operations Officer tal-BOV Ernest Taġus għalli huwa ta' sodisfazzjon li l-bank irrot lura li s-soċjetà u jappoġġa inizjattivi li jipproteġu l-wirt nazzjonali Malti. U kif rajna f'dan il-proġett innifsu hemm manka ġbijat li fil-li kienu jissejħu mod u mbagħad waqt li wieħed qed jinvestiga u jara d-dettall li sib illi fil-verità kienet il-persuna l-oħra l-qaddisu dan il-każ hija Marija Maddalena. Il-kolleġġata ta' San Ġorġ Martri dan tmiem il-ġimgħa tiċċelebra l-festa tal-Patrun. Ħalqormi huwa wieħed mill-parroċċi li diġà kienu jeżistu fl-1436. 20 sena wara din id-data nbniet knisja oħra u fl-1584 nbniet il-Knisja li hemm illum.